Fl-aħħar ġimgħat kienu bosta li esprimew it-ħassib tagħhom dwar sitwazzjoni illi għadha qed tiżviluppa fejn priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin irnexxielu juża l-proċess tal-IVF sabiex hu flimkien mal-partner tiegħu ikollhom tarbija. Erintanti li ilu jiskonta sentenza ta' 20 sena u 6 xhur sa mill-2019 wara li jinstab ħati li qatel lill-istudenta tiegħu Lisa Merizara fl-2014 qed jistenna tarbija allegatament wara żewġ proċessi ta' IVF. Kien aktar kmieni din is-sena meta Winston Zara l-kuġin tal-vittma allega li Erintanti kien ħareġ fuq prison leave u għaldaqstant qed jistenna li jkollu tarbija. Iżda f'Mejju Erintanti flimkien mas-sieħba tiegħu ġew arrestati wara li għaddew minn proċess ta' IVF sabiex ikollhom tarbija. Bil-priġunier u s-sieħba tiegħu jiftħu proċess ġudizzjarju fejn allegaw illi l-ewwel kienu ingħataw il-permess sabiex jagħmlu IVF iżda mbagħad ġew arrestati talli kisru l-Embryo Protection Act. Madankollu għamu ħafna mistoqsijiet brabta ma' dan il-każ fosthom anke kif Erintanti rnexxielu jagħti kampjun tal-isperma tiegħu sabiex din tintuża għal proċess tal-IVF. Ġara darba dan imur kontra l-att tal-protezzjoni tal-embrjuni. Kienet it-Times of Malta li żvelati li Erintanti spjega li id-direttur tal-ħabs Chris Sigersma kien jaf li Tanti kellu xewqa li jkollu wilt fejn kien allegat illi kien anke qallu li mhux se jkun taxkil f'dan il-proċess. Bil-priġunier saħansitra jallega li kienu żewġ vannijiet ta' medical courier illi daħlu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin f'żewġ episodji separati sabiex jiġbru l-kampjun ta' Erintanti. Kien proprju għalhekk li Net News bat korrispondenza lil Christopher Sigersma fejn staqsejna min kien li awtorizza id-dħul ta' żewġ vannijiet jekk l-Aġenzija Korrettiva kien taf għalfejn deħlin dawn il-vannijiet fil-faċilità u anke jekk kien hemm xi mument illi Sigersma b'mod verbali tax jifhem jew inkella qal lil Tanti illi hu mhux ħajkun qed joġġezzjona għal dan il-proċess. Bid-direttur tal-ħabs jirrispondi li ma ingħatat l-ebda awtorizzazzjoni u lanqas kien hemm aċċess intern mhux awtorizzat. Dan filwaqt li jagħżel li ma jirrispondi għall-ebda mistoqsija oħra inkluż jekk kien xu illi tax jifhem li mhux ħajoġġezzjona l-proċess tal-IVF. Iżda din ir-risposta kompli tħawwat is-sitwazzjoni aktar milli ċarata u għaldaqstant Net News reġa' għamel korrispondenza oħra fejn staqsejna jekk ġala darba ma kienx hemm aċċess illi ma kienx awtorizzat, kienx hemm aċċess awtorizzat. U l-akbar mistoqsija tibqa' min allura ġaba lill-kampjun tal-isperma ta' Erintanti. Iżda meta affaċċjat bit-tieni lista ta' mistoqsijiet Christopher Sigersma baqa' ma rrisponda għall-ebda waħda u għaldaqstant ħarab milli jirrispondi kif ħareġ il-kampjun u x'aċċess kien hemm biex isir dan.